Il-Korporazzjoni tas-Servizzi tal-Ilma ħabbret li tat kuntratt ta' żvilupp ta' Reverse Osmosis Fawdex tal-aqwa kwalità. L-istess korporazzjoni spjegat fi stqarrija li ħarġet sejħa oħra ta' 10 miljun euro biex jingħata ilma ġdid lin-naħat isfel ta' Malta. Iż-żewġ proġetti huma parti mill-proġett maġġuri ta' 130 miljun euro li huwa konfinanzjat mill-Unjoni Ewropea. Il-proġett Fawdex ingħata l-approvazzjoni mill-Awtorità tal-Ippjanar f'Settembru li għadda u x-xogħol se jibda appena l-kuntratti meħtieġa jkunu ffirmati fil-ġimgħat li ġejjin. Fl-istqarrija l-Kap Eżekuttiv tal-Korporazzjoni tas-Servizzi tal-Ilma, Richard Bilocca, saħaq li l-investiment li se jsir f'Fawdex se jsaħħaħ l-effiċjenza tal-provvista tal-ilma. Huwa tkellem dwar dan fil-kuntest li Gżira Wċija qed ikollha influss akbar ta' nies. Preżentament il-korporazzjoni għandha 3 impjanti fejn l-ilma jiġi trattat. 2 minnhom ġew inawgurati fl-aħħar xhur u qed jikkumplimentaw ix-xogħol intensiv li sar qabel biex ir-residenti fl-irħula u fl-ibliet ta' pajjiżna ikunu moqdija aħjar.